Alfred Sant qal lill-Parlament Ewropew fi Strasburgu li ma jagħmilx sens li l-Air Malta u l-mezzi ta' trasport bejn Malta u Għawdex ikollhom l-istess regoli ġenerali Ewropej dwar il-kompetizzjoni. Fi kliem Alfred Sant, l-Unjoni Ewropea tieħu fl-estrem ir-regoli dwar l-għajnuna finanzjarja tal-Istat lil kumpaniji pubbliċi. Fil-waqt li rrikonoxxa li l-Air Malta kellha wa għandha bżonn iddaħħal ċertu riformi, Sant qal li meta dawn jitfasslu skont il-qafas riġidu tal-Unjoni Ewropea jaf jimblukkaw it-triq lejn il-fejqan finanzjarju. Alfred Sant tenna li tmiem ta' Cyprus Airways jirrifletti dan l-argument u staqsax benefiċċji soċjo-ekonomiċi rriżultaw minn din il-ġrajja f'livell Ewropew u fil-livell tal-Gżira Ċipriotta. Sant qal li servizzi sewwieqa ta' trasport lil komunitajiet żgħar anke meta jkunu sussidjati b'mod xieraq ma jista' jkollhom l-ebda impatt fuq l-ambjent kompetittiv tal-Unjoni Ewropea. Fid-diskors tiegħu Sant qal li dan l-argument jgħottu wkoll għat-trasport bejn Malta u Għawdex. Intant fl-aħħar ta' Jannar Sant staqsa lill-Kummissjoni Ewropea dwar is-suġġett, iżda l-Istituzzjoni Ewropea għadha ma wiġbitx il-mistoqsijiet.